Is-sibt filgħaxija eluf ta' nies ħonqu l-belt Valletta l-edizzjoni ta' din is-sena tan-Notte Bianca, waħda mill-ikbar ċelebrazzjonijiet kulturali ta' pajjiżna. Aktar minn 70 attività ta' mużika, teatru, sfin u arti mtellajn madwar il-kapitali fejn ġabru flimkien 350 artist lokali u internazzjonali. Fost il-postijiet li kien hemm miftuħ għal pubbliku kien hemm il-Berġa ta' Kastilja l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u anki l-Parlament. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici faħħar lill-Festivals Malta għal impenn tagħhom biex kull sena jorganizzaw dan l-avveniment li jġib flimkien eluf ta' Maltin u turisti f'atmosfera ta' festa. Is-Segretarju Parlamentari Alison Zarafa Civelli qalet li Notte Bianca qed issir punt ewlieni fil-kalendarju kulturali Malti. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara ringrazzja lit-tim u l-partijiet kollha involuti għas-suċċess miksub. Il-Kap Eżekuttiv Franza Ġus u d-Direttur Artistiku Antoine Farrugia esprimew sodisfazzjon għar-rispons pożittiv u l-parteċipazzjoni kbira. L-edizzjoni li jmiss tan-Notte Bianca se ssir is-Sibt 3 ta' Ottubru 2026.